Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia infexxi attakka l-Gvern dwar il-politika tiegħu tal-enerġija. Fl-laqgħa politika fil-każin nazzjonalista ta' Ħal Tarxien, Delia ddikjara li l-proġett li wettaq il-Gvern meta qeleb mill-heavy fuel oil għall-gass u sorsi oħra notfa ta' enerġija huwa wieħed ta' enerġija maħmuġa. Kien il-proġett tal-iktar enerġija maħmuġa. Iżda fl-istess ġimgħa li l-Kap Nazzjonalista għamel din id-dikjarazzjoni, ex-uffiċjal fl-aħħar Gvern Nazzjonalista ftaħar f'gazzetta lokali bil-powerstations tal-heavy fuel oil fil-Marsa f'Delia. Saħaqet li wara l-inqalgħu ħsarat fl-interconnector, il-Gvern missu reġa' xel dawn il-powerstations biex jagħmlu tajjeb għal qtuħ tad-dawl. Fl-istess ġimgħa wkoll il-midja ta' Delia rrapportat li l-Gvern aġġel meta żar mal-kollox l-impjant fil-Marsa, kif ukoll eqdem impjant tal-ġenerazzjoni f'Delia. Impjanti li fi żmienhom kienu waslu għal kontijiet għoljin ferm tad-dawl u problema ta' kwalità tal-arja fin-nofsinhar ta' Malta. Ir-residenti f'din il-parti tal-pajjiż kienu kollhom ukoll jaffaċċjaw il-problema ta' trap iswed fim nifsejhom u fuq il-bjut ta' djarhom. Filwaqt li qtuħ fil-provista tal-elettriku għal Maltin u l-Awċin kollha kienet saret l-ordni tal-ġurnata. B'differenza, il-proġett ta' Gvern Laburista wassal għal kontijiet orħos, arja aktar nadifa u sigurtà fil-provista. Qabel Delia tkellem il-President tas-sezzjoni tal-Kunsillera Nazzjonalisti li nfex f'attakk fuq il-proġett ta' housing affordabbli li nida l-Gvern fil-jum tas-Sibt. Proġett li se jara mal-118 familja jkollhom saqaf fuq rashom. B'mod surreali, iddikjara wkoll li l-Gvern qed inaqqas il-fondi għall-kunsilli lokali meta l-budget għal din is-sena kompla jżid l-investiment fil-kunsilli lokali, anke bil-proġett ta' toroq fl-ibliet u l-irħula Maltin li l-ispiża tagħhom tabba biha l-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.